Pajjiżna huwa interessat li attratta kumpaniji serji fis-settur tal-qasam mediċinali hekk kif din l-industrija mistennija tikber għal madwar €1 biljun fuq medda ta' 3 snin. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-indirizz tiegħu fl-ewwel ġurnata tal-Forum Dinji Metken dwar il-kannabis mediċinali. Dan il-forum li beda 3 u se jispiċċa l-ħamis ġab lejn pajjiżna 1600 persuna apposta biex jitkellmu dwar ix-xogħol f'dan il-qasam u kif jistgħu jikkontribwixxu għas-suq Malti. Il-Prim Ministru spjega kif pajjiżna diġà hawn 24 kumpanija li għaddejjin bil-proċess sabiex jibdew joperaw minn pajjiżna. Dan filwaqt li l-esportazzjoni tal-prodotti manifatturati f'pajjiżna mistennija tibda sa mis-sena d-dieħla. Dr. Muscat qal li pajjiżna kif għamel anke f'setturi oħra kien minn tal-ewwel li ħoloq qafas regolatorju fis-settur, dan għaliex huwa stqarr li kumpaniji serji jfittxu dan il-qafas li jirregola s-settur. Saq ukoll kif il-kriterji li kumpanija trid tilħaq sabiex tkun irreġistrata f'pajjiżna huma stretti ħafna, dan sabiex l-operat li jinġi f'pajjiżna jkun wieħed ta' livell għoli u serju. Saq kif għall kumpaniji li jersqu lejn pajjiżna dinja pożittiva ħafna e kif dawn ir-rekwiżiti stretti iwasslu għal reputazzjoni tajba ta' pajjiżna f'dan is-settur. Dan ikkonfermah il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise Gert Farrugia li stqarr kif il-Gvern u awtoritajiet tiegħu f'pajjiżna qed jagħtu forma li din in-niċċa ġdida f'pajjiżna. Meta qed nitkellmu mal-investituri qed ngħidulhom tridu tilħqu ċertu standards, tilħqu ċertu security standards li jeżistu fis-settur u li qed nimponu aħna bħala pajjiż. Però mhux qed imorru barra ngħidulhom kulħadd jista' jagħmel li jrid, għandna regolamentazzjoni ċara u trasparenti u dik hija l-iktar ħaġa importanti li l-kumpaniji tal-medical cannabis qed iħarsu lejn Malta. Intant fl-istess konferenza tkellem il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona li stqarr kif pajjiżna tinaqqax ismu bħala ċentru ta' eċċellenza fil-manifattura tal-kannabis għall-użu mediku. Indirizza l-konferenza wkoll is-Segretarju Parlamentari Deodo Battista li jaċċena dwar il-bżonn ta' aktar riċerka ħalli din l-industrija tissaħħaħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.